Godfrey Farrugia naħseb taqblu miegħi li huwa deputat li jirrappreżenta vera l-ħaddiema ma jirrappreżentax ċertament il dawk li jmorru barra jonfqu 700 euro biex jixorbu l-alkohol mill-minibars, jirrappreżenta l-ħaddiema. Allora meta Godfrey Farrugia llum irriżenja. Qed xi ħadd partikolari f'din il-Kamra. Qed ngħid li ma jmurx jonfqu 700 euro naħseb, ma jirrappreżentax il dak it-tip ta' nies. Kif għamilt inti pereżempju? Jien ma mmurx jonfqu 700 euro mill-minibars. Mela ħana millek Mela. Ħana millek il-mistoqsija. Mela, però ċertament bil-alkoll. Mela, ċertament li però ċertament il lugot nista' nagħmel il-mistoqsija. ċertament il-lugot Farrugia però naħseb naqblu li jirrappreżenta lil ħaddiema. Allura mistoqsija tiegħi hija din. Ma taħsbux li bir-riżenja tiegħu din kienet l-aħħar daqqa l-Partit Laburista bħala partit li jgħid li huwa tal-ħaddiema? Riżenja minn xiex? Bħala web tal-gvern. Naħseb li Godfrey Farrugia kellu kull dritt illi jażel li f'dan il-mument jirtira minn web. Jiena nifhem il-pożizzjoni tiegħu, inti tifhem ukoll il-pożizzjoni personali tiegħu u allura huwa anetiku ħafna li tistaqsi mistoqsija bħal din għaliex taf li Godfrey Farrugia il-partner tiegħu hija Marlene Farrugia. Mhux għalhekk irreżenjaw? Mhux għalhekk irreżenja. Inti rajta l-ittra? Rajta l-ittra ta' riżenja? Ma tkunx unfair u għalfejn tidħol fil-ħajja personali. Le, fl-ittra ma semmix il-Marlene Farrugia. Tidħol fil-ħajja personali tan-nies. Le, fl-ittra ma semmix il-Marlene Farrugia Ministru inti semmejta. Illi ħajibqa' jirrappreżenta lill-Gvern, lill-Partit Laburista fil-Gvern. Illum huwa backbench kif huma parlamentari. Taħnilek għalfejn, għax fl-ittra tiegħu taf x'qal li ħajibqa' fil-backbench biex iġibkom sensikom għall-affarijiet kollha li qegħdin tagħmlu kontra l-interess tal-lejb tal-poplu. Kif taf biha inti din? Li pubblikaw stess fuq Facebook. Pubblikaw fuq Facebook, correct. Allura, hemm xi ħaġa ħażina fiha din illi inti jkollok backbench illi jibqa' jagħti support lill-gvern tiegħu. Biex iġibkom sensikom kif qalu? Biex jibqa' jkollu gvern u partit illi jibqa' jagħti każ il-plights tan-nies, il-ħsibijiet tan-nies,